F'żmien imqalleb fl-istorja ta' Iżrael, faċċat mara straordinarja li kienet se tisfida dak kollu li n-nies kienu jistennew. Qatt staqsejt lilek innifsek kif mara seta' tissir waħda mill-mexxejja l-aktar influwenti ta' żmienha, f'soċjetà fejn l-irġiel kienu jmexxu kollox. Ejja niltaqgħu ma' Deborah, il-profetessa u l-imħalfa li bidlet il-kors tal-istorja tal-poplu tagħha. Aħseb ftit f'din ix-xena, taħt id-delta siġra kbira tal-palm, mara bħarsa qawwija u klima li kienet tiġbed lejha folol kbar ta' nies. Din kienet Deborah, magħrufa għall-ħila straordinarja tagħha biex issolvi l-kwistjonijiet bejn in-nies u biex twassal il-gwida tagħha lill-poplu ta' Iżrael. Iżda x'kien jagħmilha daqshekk speċjali? Għaliex in-nies kienu jafdawha biex issolvi l-problemi l-aktar diffiċli tagħhom. It-tweġiba tinsab fil-konnessjoni qawwija tagħha ma' Alla u fl-erf blaqis tagħha. Deborah ma kienx biss mexxejja normali, kienet profetessa magħżula minn Alla biex tmexxi l-poplu tiegħu fi żminijiet ta' bżonn kbir. Il-preżenza tagħha kienet tispira fiduċja u leħinha kien iġib il-faraġġ u d-direzzjoni lil dawk kollha li kienu jfittxu l-ġustizzja. Iżda kif irnexxielha mara tilħaq pożizzjoni daqshekk importanti f'soċjetà fejn l-irġiel kienu jmexxu kollox. X'kien jagħmilha differenti mill-mexxejja l-oħra ta' żmienha? L-istorja ta' Deborah tallimna li tmexxija vera tmur lil mis-sess u mill-użanzi tas-soċjetà. Turina li meta Alla jażel lil xi ħadd u jagħti lil dik il-persuna dak kollu li jkollha bżonn biex tagħmel ir-rieda tiegħu. Tista' timmaġina l-impatt li kellha Deborah fuq il-komunità tagħha. Kif id-deċiżjonijiet u l-gwida tagħha ffurmaw id-destin ta' nazzjon sieħ. Hekk kif nesploraw l-istorja tagħha, se niskopru kif mara b'fidi sħiħa saret dawl ta' tama għall-poplu kollu. Fil-waqt li Deborah kienet qed tmexxi l-poplu tagħha bl-erf, delta teddida kien qed jitfadlam fuq Iżrael. Qatt staqsejt lilek innifsek kif nazzjon sieħ jista' jiġi maħkum minn għadu li jidher li ma jistax jintrebaħ. Hawn l-istorja tagħna tieħu xaqlib drammatiku. Aħseb ftit fil-biża' li kien qed jimla l-qlub tal-Iżraeliti huma u jiffaċċjaw għadu qawwi ħafna. Jabin, is-sultan Setan ta' Kanaan, kien qed jestendi l-ħakma oppressiva tiegħu fuq il-poplu magħżul tal-Alla. Iżda x'kien jagħmel lil dan is-sultan daqshekk tal-biża'? It-tweġiba tinsab fil-persuna tal-lemin tiegħu, il-ġeneral Sisera, u fl-arma sigrita tiegħu. Sisera ma kienx ġeneral bħall-oħrajn. Kien imexxi forza li kienet iġġiegħel l-art titriet 900 karru tal-gwerra tal-ħadid. Tista' taħseb f'din ix-xena? L-art titriet taħt it-toqol ta' mijiet ta' karrijiet tal-metall, l-arja mimlija bil-ħoss qawwi tar-roti u żwiemel jiġru. Kif seta' Iżrael, poplu mingħajr armata vera, jiffaċċja qawwa militari bħal din? Din l-oppressjoni damet għaddejja għal 20 sena sħaħ. 20 sena ta' biża', ta' libertà mxekkla, ta' ħolm imwarrab. Il-poplu ta' Iżrael kien qed jitlob għal ħelsien, imma min seta' jiffaċċja għadu daqshekk qawwi. Min kien se jkollu l-qlubija biex iqum kontra din il-qawwa li kienet tidher li ma tistax tintrebaħ. F'din ix-xena taqtih il-qalb, il-fidi u t-tmexxija ta' Deborah kellhom jiġu pruvati. Kif seta' tmara, imħalfa, profetessa, tibdel il-kors ta' din l-istorja ta' oppressjoni. X'kien qed iħejji Alla biex jeħles il-poplu tiegħu? It-tweġiba għal dawn il-mistoqsijiet wassalna għal waħda mill-aktar ġrajiet tal-għaġeb fl-istorja tal-Bibja. Storja li tallimna dwar il-kuraġġ, il-fidi u l-qawwa talla biex jibdel is-sitwazzjonijiet l-aktar tal-qtih il-qalb. F'nofs l-oppressjoni tal-Kananin, Alla kellu pjan, u Deborah kienet il-vuċi tiegħu. Imma qatt staqsejt lilek innifsek kif profetessa seta' tiffaċċja armata. It-tweġiba tinsab fis-sejħa divina lil raġel jismu Barak. Deborah, ispirata minn Alla, issejjaħ lil Barak għal missjoni li kienet tidher impossibbli. Jitordnalu biex jiġbor 10,000 raġel mit-tribujiet ta' Naftali u ta' Zebulun. Imma għaliex? Biex jiffaċċjaw l-armata tal-biża' ta' Sisera bl-10 karru tal-ħadid tagħha. Tista' tħoss il-pis ta' din ir-responsabbiltà. Barak, ġellied b'ħafna esperjenza, isib ruħu quddiem sfida li kienet beżza lill-aktar raġel qalbini. Kif kont tirreaġixxi int kieku rċevejt sejħa daqshekk kuraġġuża? It-tweġiba ta' Barak hija sorprendenti u turina ħafna dwar in-natura tal-bniedem u l-importanza ta' tmexxija divina. Barak qal li kien lest imur, imma biss jekk Deborah tmur miegħu. Għaliex ġellied kien se jitlob il-kumpanija ta' Mara għat-taqbida. Kien il-biża' jew għarfien tal-awtorità spiritwali ta' Deborah. Din l-eżitazzjoni ta' Barak iġġeqilna naħsbu kemm il-darba ma nweġbux għas-sejħa talla minħabba l-biża' jew in-nuqqas ta' fiduċja fina nfusna. Kif il-preżenza ta' mexxej ikkonsagrat tista' tagħmel id-differenza bejn it-telfa u r-rebħa.
It-tweġiba ta' Deborah hija interessanti l-istess. I taqbel li tmur imma twissi li l-glorja ta' din il-ġurnata mhix se tkun tiegħu. Il-mulej sejqiet lil Sisera fidejn Mara. X'inhi din il-profezija misterjuża? Kif se seħħ? Dan il-mument kruċjali fl-istorja jallimna dwar il-fiduċja, il-kuraġġ u l-importanza li narfu l-awtorità spiritwali. Jurina li Alla ta' spiss jaħdem permezz ta' sħubijiet li ma tistennix biex iwettaq il-pjanijiet tiegħu. Hekk kif Deborah u Barak jitħejjew biex imexxu din l-armata mhux tas-soltu kontra qawwa akbar minnhom, mistoqsija tibqa' mdendla fl-arja, kif se tiżvolġi din il-battalja li tidher impossibbli. X'għandu mħejji Alla għall-poplu tiegħu? Il-mument li kulħadd kien jibża minnu u jistenna wasal fl-aħħar. Fuq naħa, l-armata qawwija tal-Kananin bid-900 karru tal-ħadid tagħha, fuq in-naħa l-oħra, 10,000 Iżraeliti mexjin minn Deborah u Barak. Kif kont tħossok quddiem din id-differenza kbira fil-forzi? Il-għolja ta' bord intrefa bħala l-palk ta' din il-ġlida epika. L-Iżraeliti f'pożizzjoni għolja josservaw il-wita vasta taħtom, fejn l-armata ta' Sisera tinfirex sa fejn tasal il-ħarsa. L-arja mimlija tensjoni. Se jkunu biżżejjed il-fidi ta' Deborah u l-kuraġġ ta' Barak biex jelbu din it-teddida li tidher li ma tistax tintrebaħ. Imbagħad jiġri xi ħaġa straordinarja. Deborah, bl-awtorità ta' profetessa konsagrata minn Alla, tagħti s-sinjal u tajt, mur. Dan hu l-jum li fih il-mulejta lil Sisera fidejk. Tista' tħoss l-adrenalina ta' dan il-mument? X'jgħaddi minn moħħ is-soldati Iżraeliti meta jisimgħu dan il-kliem? F'daqqa waħda, is-sema jiddallam. Sħab tqil jitfaċċa u xita qawwija tibda nieżla. Il-karri tal-ħadid, il-gburija tal-armata Kananija jibdew jeħlu fit-tajn. Il-vantaġġ teknoloġiku tal-edewwa jinbidel fl-akbar dawfija tagħhom. Qatt għext mument fejn dak li der żvantaġġ sar l-akbar qawwa tiegħek. Il-battalja tiżvolġi b'mod mirakolus. L-Iżraeliti immexxin minn kuraġġ sopranaturali javvanzaw kontra dawk li kienu joppressawhom. L-armata Kananija, maqbuda f'sorpriża bl-intervent divin, taqa' f'disperazzjoni u konfużjoni. Waqt li l-ġlida tkompli għaddejja, mistoqsija tibqa' ddoq, kif jista' jkun li armata daqshekk żgħira fin-numru u fir-riżorsi tirbaħ fuq għadu daqshekk qawwi. It-tweġiba tidher fil-qalba tal-battalja, meta Alla jindaħal, saħansitra l-liġijiet tan-natura jċedu għar-rieda tiegħu. Din ir-rebħa mirakoluża mhijiex biss trionf militari, iżda xhieda tal-qawwa tal-fidi u tat-tmexxija ispirata minn Alla. Deborah u Barak, maqudin fl-iskop tagħhom u gwidati mill-lid ta' Alla, imexxu l-poplu tagħhom lejn il-libertà li ilhom ħafna joħolmu biha. Iżda, hekk kif it-trab tal-battalja jinżelu l-Iżraeliti jiċċelebraw ir-rebħa tagħhom li ħadd ma kien qed jistenna, mistoqsija tibqa' x'ġara minn Sisera, il-ġeneral Kanani li kien jibża bih kulħadd. Kif se sseħħ il-profezija misterjuża ta' Deborah dwar Mara li se tirċievi l-glorja tar-rebħa fuq Sisera? Fil-waqt li l-ħna tal-battalja għadhom jinstmaw, xena ġdida tibda sseħħ, drammatika daqskemi mhux mistennija. Qatt staqsejt lilek innifsek kif id-destin ta' nazzjon jista' jiġi siġillat b'att wieħed ta' kuraġġ mhux tas-soltu. Aħseb ftit f'Sisera, il-ġeneral qawwi ta' qabel, issa raġel qed jaħrab bid-disperazzjoni. L-armata tiegħu meluba, il-karrijiet tal-ħadid tiegħu bla siwi fit-tajn, jiġri fit-texken. Fejn imur mexxej li waqa' fid-disgrazzja? Id-destin, jew aħjar, il-providenza divina, twaslu għat-tinda ta' Mara jisimha Ġael. Mart Heber il-Kenita, tirrappreżenta trib neutrali fil-konflitt. Sisera, għajjin mejjet u d-disprat, jara fiha ċans ta' salvazzjoni. Imma dak li ma jafxu li qed jimxi dritt lejn it-twettiq ta' profezija. Ġael tilqgħu b'ospitalità li tidher ġenwina. Idħol, Sidi, tibżax tgħidlu. Tista' tħoss it-tensjoni fl-arja. Il-ġeneral maħrub jafda fin-newtralità ta' Ġael, jaċċetta l-istedina tagħha. U jitlob l-ilma, jitoffrilu l-ħalib. U jfittex il-mistrieħ, jitattih b'kutra. Ix-xena tidher waħda ta' paċi u sigurtà, imma x'qed jiġri tassew f'moħħ din il-mara. Waqt li Sisera rieqet, Ġael tieħu deċiżjoni kuraġġuża u perikoluża. Bwitet u martel f'idejha, tersaq bil-mod lejn il-ġeneral rieqet. Fatta b'kuraġġ straordinarju, iddaħħal il-witet fil-moħħ tiegħu u temm il-ħajja ta' dak li kien jopprimi lil Iżrael. Dan il-mument li jħallik bla kliem ġeelna naħsbu, xi wassal persuna normali biex tagħmel attaqsek kuraġġuż. Kif sabet Ġael il-qlubija biex tiffaċċja waħedha dak li armata sħiħa kienet tibża minnu. It-tweġiba tinsab fit-twettiq tal-kelma profetika.
Tiftakarx kienet qalet Deborah? Il-mulej sejqiet lil Sisera fidejn Mara. Hawn naraw din il-profezija sseħħ b'mod sorprendenti u definittiv. L-attaġġel mhux biss itemm it-teddida ta' Sisera, iżda jissimbolizza wkoll kif Alla ta' spiss juża lil dawk li ma tistennix biex iwettaq il-pjanijiet tiegħu. Mara, meqjusa dgħajfa skont l-istandards ta' dak iż-żmien, issir l-istrument tal-ħelsien finali ta' Iżrael. Din l-istorja tallimna dwar il-kuraġġ, il-fidi u l-qawwa talla biex juża lil kull min hu lest ikun strument fidejh. Tfakkarna li xi drabi ir-rebħa tiġi mill-idejn l-inqas mistennija. Hekk kif l-aħbar tal-mewt ta' Sisera tinfirex, mistoqsija tibqa' kif kien se jwieġeb il-poplu ta' Iżrael, immexxi minn Deborah, għal dan il-ħelsien mirakolus. Bir-rebħa miksuba u t-teddida tal-Kananin fl-aħħar imwarba, atmosfera ta' ferħ kbir tinfirex ma' Iżrael kollu. Imma kif jista' poplu jesprimi l-gratitudni tiegħu għal ħelsien daqshekk mirakolus? It-tweġiba tiġi f'waħda mill-isbaħ espressjonijiet ta' tifhir fl-istorja tal-Bibbja, l-għanja ta' Deborah. Aħseb ftit fix-xena, Deborah, il-profetessa u l-imħallef, tolli leħinha f'għanja ta' tifhir daqshekk qawwija li kellha tibqa' tinstema' matul is-sekli. Tista' tisma' l-melodija tal-gratitudni tagħha tola lejn is-smewwiet? Din mhix sempliċiment innu, iżda rakkont poetiku li jiċċelebra l-intervent divin, il-kuraġġ tal-ġellida u l-għaqda tal-poplu. Birku lil mulej tibda Deborah. Klima jpinġi stampa ħajja tal-battalja, tal-kuraġġ tal-volontira li offrew ruħhom biex jiġġieldu, u tal-id Alla li kienet qed tmexxi kull pass imma għali xanja. X'jagħmel din il-forma ta' espressjoni daqshekk sinifikanti? L-għanja ta' Deborah mhix biss ċelebrazzjoni, iżda xhieda. Tippreserva t-tifkira ta' din ir-rebħa kbira għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. Tista' timmaġina kif dan il-kliem kien se jispira lil poplu ta' Iżrael fis-snin li ġejjin, ifakkarhom fil-qawwa u l-fedel ta' Alla. Hekk kif l-għanja tiżvolġi, Deborah mhux biss tfaħħar lil Alla u lil-ġellieda, iżda tirrifletti wkoll fuq dawk li ma weġbux għas-sejħa. Għaliex bqajt bil-qiegħda bejn il-mandra, hi tistaqsi b'mod poetiku lil xi tribujiet. Din il-mistoqsija ġeelna nirriflettu kemm il-darba ma nipparteċipawx fil-movimenti kbar talla minħabba l-biża' jew għax inkunu komdi. L-għanja tiċċelebra wkoll ir-rwol kruċjali ta' Ġael, il-mara li qelbet lil Sisera. Imbierka fost in-nisa tajjat Deborah. Dan l-unur lil mara li mhix Iżraelita jfakkarna li Alla ta' spiss juża lil dawk li ma tistennix biex iwettaq il-pjanijiet tiegħu. Fl-aħħar, l-għanja tintemm bi stqarrija qawwija, hekk inqerdu l-edewwa tiegħek kollha, mulej. U dawk li jħobbuk ikunu bħax-xemx meta titla f'saħħitha. Din il-konklużjoni mhix biss xewqa ta' rebħa, iżda proklamazzjoni profetika tar-rebħa eventwali talla fuq il-forzi kollha tal-ħażen. L-għanja ta' Deborah tallimna dwar l-importanza li niċċelebraw ir-rebħiet talla f'ħajjitna, li nippreservaw it-tifkira tal-għemejjel tiegħu u li nxandru l-fedelta tiegħu għal ġenerazzjonijiet futuri. Tisfidana biex nirriflettu kif qed inkantaw it-tifhir talla f'ħajjitna stess. Hekk kif l-aħħar noti tal-għanja ta' Deborah jidwu fil-widien ta' Iżrael, mistoqsija tibqa' x'kien se jkun l-impatt fit-tul ta' din it-tmexxija straordinarja fl-istorja tal-Iżrael. Hekk kif it-trab tal-battalja joqgħod u l-eku tal-għanja ta' Deborah jintefa', era ġdida tibda l-Iżrael. Imma x'jagħmel il-wirt ta' mexxej tas-sew dejjimi? It-tweġiba tidher fis-snin ta' paċi li ġew wara u fit-trasformazzjoni profonda li Deborah ġabet għall-poplu tagħha. Aħseb f'nazzjon li għal 20 sena, għax taħt il-madmat tal-oppressjoni, issa jieħu nifsieles tal-libertà. Għal 40 sena, ġenerazzjoni sħiħa, Iżrael gawda l-paċi. Tista' tara l-impatt ta' dan it-tibdil fil-ħajja ta' kuljum tan-nies? Familji jkabru l-uċuħ tagħhom bla biża', tfal jikbru mingħajr ma jkunu jafu l-ħoss tal-karrijiet tal-gwerra, nazzjon sħiħ idur lejn Alla b'qalbu kollha. Dan iż-żmien ta' kwit ma kienx kombinazzjoni, iżda l-frott dirett ta' tmexxija unika ta' Deborah. X'kien jagħmilha differenti minn mexxejja oħra? Tliet kwalitajiet joħorġu, il-fidi soda tagħha, l-umilta profonda tagħha u l-impenn sħiħ tagħha għall-ġustizzja. Il-fidi ta' Deborah ma kienx sempliċement twemmin passiv, iżda fiduċja attiva f'Alla li kienet timbuttaha biex taġixxi. Tiftakar kif iffaċċjat armata akbar minnha mingħajr ma qadet taħsibha darbtejn. Din il-fidi ispirat nazzjon sħiħ biex jafda f'Alla anke quddiem ostakli li jidhru li ma jistgħux jinelbu. L-umilta tagħha kienet tidher fil-mod kif kienet taqsam it-tmexxija. Deborah ma kienx tfittex il-glorja personali, iżda kienet lesta taħdem ma' ġenb Barak u tirrikonoxxi r-rwol kruċjali ta' Ġael. Dan jgħallimna lezzjoni prezzjuża, it-tmexxija vera mhix dwar li tolli lilek innifsek, iżda dwar li tolli lil dawk ta' madwarek.
L-impenn ta' Deborah għall-ġustizzja kien jidher ċar fir-rwol tagħha bħala mħallef. Mhux biss mexxiet il-poplu fil-battalja, iżda mexxithom fil-paċi, issolvit tilwim u tiżgura li l-liġi tagħha tkun irrispettata. Kif tkun is-soċjetà tagħna kieku l-mexxejja kollha kellhom l-istess impenn għall-ġustizzja? Il-wirt ta' Deborah jisfidana biex nirriflettu x'tip ta' impatt qed inħallu fl-isferi ta' influwenza tagħna. Kif nistgħu nkabru l-fidi, l-umiltà u l-impenn għall-ġustizzja f'ħajjitna stess. L-istorja ta' Deborah mhix biss rakont ta' ġrajiet tal-passat, imma xempju ta' ispirazzjoni għal ġenerazzjonijiet kollha. Turina li rispettivament mis-sess, età jew status soċjali, Alla jista' juża lil kull min lesti wettaq l-iskopijiet tiegħu u jġib trasformazzjoni. Hekk kif nikkontemplaw il-wirt dejjimi ta' dan il-mexxej notevoli, aħna mistiedna għal riflessjoni finali, kif nistgħu, fil-kuntesti tagħna stess, inkunu aġenti ta' bidla u paċi, ispirati mill-eżempju ta' Deborah. L-istorja ta' Deborah, il-profetessa, imħallef u gwerriera, tinsab bħala xhieda ħajja tal-qawwa trasformattiva tal-fidi u tmexxija ispirata minn Alla. Il-wirt tiegħu jfakkarna li l-kobor veru ma jinsabx fit-titli jew fil-pożizzjonijiet, imma fil-kuraġġ li nimxu fuq is-sejħa divina, anke meta din tfisser tisfida l-aspettattivi tas-soċjetà. Matul ħajjita, Deborah tallimna li kull wieħed minna għandu l-potenzjal li jkun aġent tal-bidla fid-dinja tagħna. Hekk kif nirriflettu fuq din in-narrattiva straordinarja, aħna qed niġu sfidati li neżaminaw ħajjitna stess. Fejn qed niġu msejħin biex inqumu bil-kuraġġ? Kif nistgħu neżerċitaw tmexxija li tispira lil ħaddieħor u ġġib il-paċi fil-komunità tagħna? L-istorja ta' Deborah tistedinna nikkultivaw fidi bla waqfin, umiltà ġenwina, u impenn bla waqfin għall-ġustizzja fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Jalla l-eżempju ta' Deborah ikompli jdur tul is-sekli, jispira lill-irġiel u lin-nisa biex iqumu fi żminijiet ta' diffikultajiet, jafdaw fil-gwida divina u jmexxu b'għerf u modrija. Ħajtu tfakkarna li ma' Alla l-improbabbli jsir possibbli u li kull wieħed minna jista' jintuża biex jikteb kapitli straordinarji fl-istorja tal-umanità. Jalla nġorru magħna lezzjonijiet ta' kuraġġ, fidi u tmexxija li tallimna Deborah. Jalla l-kliem u l-azzjonijiet tagħkom ikomplu joqogħdu f'qalbna u jispirawna biex ngħixu bi skop u nagħmlu differenza fid-dinja tagħna. Sal-laqgħa li jmiss tagħna.